Insellmilkom illum it-3-19 ta' Mejju nilqakom għal qudiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Illum nitolbu b'mod speċjali għall-edukaturi li qed jagħmlu l-għalmu tagħhom fiċ-ċirkustanzi preżenti u wkoll għal dawk il-ġenituri li qed jiltaqgħu ma' diffikultajiet fit-tagħlim akkademiku ta' wliedhom. Nitolbu li ma jaqtgħux qalbhom u li jsibu l-għajnuna meħtieġa. Nitolbu flimkien bl-interċessjoni ta' Omna Marija. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Ħutijiew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt, mulej ħnina. Int li qalbek ħelwa u umli, Kristu ħnina. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna n-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biżożija mġedda ta' ruħu biex kif int sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni. Hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-folla tal-Filippin għamet kontra Pawlu u Sila. Il-maġistrati ċartulu ħweġiġhom u ordnaw li jsawtuhom bil-bsaten. Wara li tawhom xeba sewwa, tefawhom il-ħabs u taw ordni lill-assis biex iħarrishom tajjeb. Kif irċieva ordni bħal din, l-assis tefaħħom il-ħabs, il-ġewwa nett u qaflilhom saqajhom f'ċib tal-injam. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, Pawlu u Sila bdew jitolbu u jfaħru l-Alla bl-innijiet u l-ħabsin semawhom. F'daqqa waħda sar terremot hekk kbir li s-sissien tal-ħabs teżżu. Minnu fih il-bibien kollha nfetħu beraħ u nħall l-irbit ta' kulħadd. Kif l-assis stembaħ u ra l-bibien tal-ħabs miftuħa beraħ, silet is-sejf u kien se jneħħi ħajtu bidejh għax tħajjel li l-ħabsin kienu ħarbu. Imma Pawlu għajjad bleħenoli u qallu: tagħmel ebda ħsara lilek innifsek għax aħna il-kol hawn. L-assis talab id-dawl, daħal jiġri u mriegħed bil-biża' inxteħed f'riġlejn Pawlu u Sila. Imbagħad ħariġhom barra u qalilhom: Sinjuri, x'għandi nagħmel biex insalva? Huma weġbuh: emmen fil-mulej Ġesu u salva int u l-familja tiegħek. U ħabrulu il-kelma tal-mulej, lilu u lil dawk kollha li kienu f'daru. Dak il-ħin stess bil-lejl l-assis ħadhom miegħu, ħasslilhom il-ġrieħi u bla telf ta' żmien tagħmet u nisu kollha. Imbagħad tellaħħom id-dar tiegħu, għamlilhom mejda u feraħ man-nies kollha ta' daru talli kien hemmen falla. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien, mulej il-leminija tiegħek is-salvani. Ngħidu flimkien, mulej il-leminija tiegħek is-salvani. Inrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi. Quddiem l-Allat irrid nannilek, b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek
Najdu flimkien, mulej il-leminija tiegħek is-salvani. Inrodlok ħajr għat-tiba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattarli l-qawwa f'ruħi. Najdu flimkien, mulej il-leminija tiegħek is-salvani. Il-leminija tiegħek is-salvani, il-mulej iżom kemtu miegħi. It-tiba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem, la titlaq xemil idejk. Najdu flimkien, mulej il-leminija tiegħek is-salvani. L-Ispiritu tal-verità jgħid il-mulej u jwassalkom għall-verità kollha. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Issa sejjer għand dak li bagħatni, u ħadd minnkom ma jistaqsini fejn sejjer. Imma x'għadtilkom dan, qalbkom intliet bin-niked. Madankollu ngħidilkom is-sewwa li jaqblilkom li jiena mmur, għaliex jekk ma mmurx, id-difensur ma jiġix għandkom, imma jekk immur nibatulkom. U meta huwa jiġi, juri lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub, il-ġustizzja u l-ġudizzju. Id-dnub fil-li huma ma jemnux fija, fil-ġustizzja fil-li jiena sejjer għand il-Missier u intom minnhom se tarawni iżjed. Il-ġudizzju fil-li l-prinċep ta' din id-dinja huwa ġa ikkundannat. Il-kelma tal-mulej. Din is-silta mill-kapitlu 16 ta' San Ġwan tibda tippreparana bil-mod il-mod għat-tluq ta' Ġesu minn din id-dinja fil-misteru tal-passjoni u l-mewt tiegħu, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet, tat-tluq is-sema tiegħu. Jaqblilkom li jiena immur. Dan huwa kliem li għall-qalb tal-bniedem huwa diffiċli. Għax meta aħna nożżu lil xi ħadd, l-aħħar ħaġa li tiġi f'moħħna hija li ninfirdu minnu. U għalhekk il-misteru kbir tat-telfa ta' xi ħadd għażiż għalina jibqa' dejjem misteru ta' tbatija kbira. It-tluq għal ħajja ta' dejjem ta' xi ħadd mill-ġenituri tagħna, xi ħadd mill-ħbieb eżies, xi ħadd li għamlilna ħafna ġid. Jibqa' dejjem immarkat biswiet il-qalb. Wara kollox Ġesu stess għadda minn din l-esperjenza ta' tluq li ġalu jibki, għax hu quddiem il-mewt tal-ħabib tiegħu Lażru jieqaf u jibki. Lil Lażru reġgħu lura lejn l-art tal-ħajjin, imma Lażru wkoll miet. Meta jitkellem fuq it-tluq tiegħu, Ġesu jipprova jipperswadi lill-ħbieb tiegħu li m'għandhomx għalfejn jitniktu daqshekk. Ngħidilkom is-sewwa, jaqblilkom li nammur, għax jekk ma mmurx, id-difensur ma jiġix għandkom, imma jekk immur nibatulkom. U hawnhekk nifhmu li
dan id-don tad-difensur, il-Paraklitu, l-Avukat, l-Ispirtu Santu, huwa wkoll don tal-preżenza ta' Ġesu. Jaqblilkom li nammur għaliex jiena se nibqa' magħkom permezz tal-Ispirtu għad-dis tiegħi. Dawn l-aħħar ġranet tal-istaġun tal-Għid il-ħadd li ġej niċċelebraw il-labsi, it-tluħ tal-mulej is-sema u l-ħatta wara Pentekoste u hekk jispiċċa l-istaġun tal-Għid. Dawn l-aħħar ġranet nibdew nifhmu dan id-don x'inhu u kemm hu kbir. Illum Ġesu qed jgħallimna li l-Ispirtu huwa l-mod kif hu se jkun preżenti magħna. U li tant huwa don kbir li jinsisti li jaqblilna li hu jinfatam magħna biex jagħtina d-don tal-Ispirtu għad-dis tiegħu. Ejjew nresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej bl-interċessjoni ta' Sittna Marija. Nitolbuha għall-Papa, l-Isfijiet, il-Presbiterju u d-Djakni biex il-mulej nissel fil-qalb tagħna spiritu ta' modrija, ta' mħabba, spiritu ta' kompassjoni. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-mexxejja kollha tal-pajjiżi biex il-mulej jagħtihom dehn, erf, kuraġġ u ġenerożità. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna kollha li għaddejjin mumenti ta' tbatija, ta' mart, ta' ansjetà taqtih il-qalb. Biex id-difensur li batilna Ġesu ikun għalihom il-konsolatur, ikun għalihom faraġġ. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsieb is-sikurezza f'pajjiżna, dawk li qegħdin fil-qasam tas-saħħa, fil-qasam tal-pulizija, tal-armata, il-carers kollha, fid-djar tal-anzjani, fl-isptarijiet, dawk kollha li qegħdin propju jagħtu ħajjithom biex ikunu ta' servizz għall-komunità. F'kull qasam nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna li ħallewna, għall-isfijiet mejtin, nitolbu għas-saċerdoti mejtin, għall-membri kollha tal-poplu għad-dis ta' Alla biex il-mulej fil-ħina tihom jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nixtieq nagħmel talba speċjali wkoll għall-miżżewġin biex dawn il-mumenti jiskopru xulxin u jiskopru wkoll id-don kbir tal-paċenzja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina bidinbin. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għajt jaqanqluna dejjem ħalli inrodulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla għeda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għajt tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib. Temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. Waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna. Sar għalina l-qassis, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla għeda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewbiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewbiet. Qaddis tas-sewint mulej. Inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Ħamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glori. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U biċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nħusem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna l-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat li l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtiti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbu. Nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Isem quddiem ta' Kristu għal ħajja ta' dejjem. Ngħidu flimkien it-talba tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġo fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu.
Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u iħejjuna għall-lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lill-mulej, irroddu ħajr lilha. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nofru dan ir-rożarju għad-don tas-saħħa fil-pajjiż tagħna u biex aħna bħala komunità nisranija ma ndumux ma nerġgħu niltaqgħu fil-knejjes tagħna, nisemmu l-kelma ta' Alla u nieħdu sem fil-mejda tal-Ewkaristija. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tat-tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Omsna ta' kun jum matina llum, affirna t-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, daħannix fit-ġrib, iżda ħnisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tat-tbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tretint kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum għafrina d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina daħanniex fi tiġrib iseħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie inkoronat b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tretint kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrina d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina daħanniex fi tiġrib iseħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija ta' mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina
daħanniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum ħatina llum għafrina d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina. Daħanniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija ta' mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu dan għal-wiet ta' dmuħ. Mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija.
Tlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistaqinna dak li wedna l-Krista. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-dbietna bħalma nafru minnu ħati għalina, daħanniex fit tiġrib iż-seħnisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qatt talb-tagħna, Kristu il-qattal tagħna. Missier etern Alla, Ħenna nina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna nina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna nina. Trinità qaddis Alla wieħed, Ħenna nina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Omm Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, Ħenna nina. nitlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jistaqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Veġni Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Malla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha l-istess Kristu ibnek. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-tajja tas-sema jitfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja telfin tal-irwieħ. Amen. San Ġusepp ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallej tilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimo Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu u l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa u talba tar-Rużarju illi ser jiġu mtennija l-lejla fil-5:30 fuq TVM2 għal dawk illi ma setawx ikunu magħna filgħodu. Nistedinkom tkomplu segwu l-mumenti ta' talb li qed jitwasslu lilkom ta' kuljum permezz ta' TVM2 tal-website knisja.mt u tal-YouTube channel tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni u nsellmilkom.